Mildred Zoppardija l-mara ta' 62 sena mill-Ħamru li tilfet ħajjita fl-aċċident traġiku fix-xatt tal-Belt. L-aċċident seħħ l-ħabta tal-10 ta' filgħaxija f'xatt il-Barriera il-Belt Valletta. Fuq il-medja soċjali bosta nies sellmu l-memorja tagħha fosthom u li il-vittma. Fil-fattu li da qasmu l-aħħar ritratt li batitilhom fejn qalu li dan kien l-aħħar ritratt. Tgawdi Teo Pastizz ma' missierhom ħdejn Belt Welida tara l-veduta li tant kienet ħobb minn mindu kienet żgħira. Intant ir-raġel tal-vittma li għandu 69 sena jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-pulizija marret minnu fih fuq il-post u mill-ewwel stħarriġ ir-riżulta li kienet seħħet ħabta bejn karozza misjuqa minn raġel ta' 23 sena residenti Raħal Ġdid u karozza oħra li f'dak il-ħin kienet wieqfa fil-ġenb ta' triq. Fil-fatt il-vittma nqabdet bejn żewġ vetturi fil-waqt li r-raġel kien f'karozza pparkjata. Xi vetturi oħra li kienu pparkjati wkoll sofrew xi ħsarat fl-inċident. Fil-waqt li x-xufier ta' 23 sena ma sofra ebda ġrieħi, tim mediku tal-assistenza lill-vittmi. Iżda sfortunatament il-mara ġiet iċċertifikat mejta fuq il-post. Ir-raġel ta' 69 sena tieħed l-isptar ma teħdej b'ambulanza u ġiet ċertifikat bi ġrieħi serji. Il-Maġistrat Ian Farrugia ġie informat bil-każ u ħatar inkjesta filwaqt li l-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Sewwieq ta' mutur ta' 58 sena miż-Żejtun tilef ħajtu wara aċċident ta' traffiku fix-Xatt tal-Pjetà. Il-każ seħħa l-ħabta tas-7:30 tal-ħadd filgħaxija fit-Triq il-Marina. Fuq il-post marru l-Pulizija fejn mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li s-sewwieq ħabat mal-bankina u tilef il-kontroll tal-mutur li kien jagħti suq u waqa'. Il-vittma tieħed l-isptar Mater Dei u miet ftit tal-ħin wara. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Ian Farrugia filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin. Raġel ta' 38 sena minn Nepal jinsab fil-periklu tal-mewt wara li tnejn filgħodu għal-ħabta tas-6:30 sab ruħu f'diffikultà waqt li kienet jum wara li aktar xabat rasu mal-blat max-xatta ta' xbiex. U għana tal-għajnuna minn tim mediku ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u aktar tard ġiet ċertifikat bi ġrieħi serji. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar il-każ għadhom għaddejjin.